Għall-ewwel darba fl-istorja ta' Malta, in-numru ta' persuni jaħdmu qabeż il-200,000 ruħ, jiġifieri żieda ta' 16% fuq l-2012. Dan ifisser li fit-tielet kwart tal-2017 pajjiżna kellu rata ta' impjiegi li tlaħaq 68%. Din hija l-ogħla rata qatt irreġistrata f'dan il-kwart mindu bdiet tinġabar l-istatistika. Dan ħareġ minn rapport tal-Labour Force Survey li juri li qabel il-bidla fil-gvern kien hemm distak ta' aktar minn 5 punti perċentwali bejn Malta u l-Unjoni Ewropea. Distak li l-esperti kienu qed ibassru li se jibqa' għal diversi deċenji u li issa m'għadux jeżisti. Fl-istess perjodu tas-sena li għaddiet kien hemm madwar 194,000 persuna impjegata mentre din is-sena dan in-numru qabeż il-200,000 u 600 impjegat. Meta wieħed iqabbel din iċ-ċifra ma' dik tal-2013, il-persuni jaħdmu żdiedu b'aktar minn 22,000 persuna, medja ta' aktar minn 5,600 impjieg kull sena. Fit-tielet kwart tas-sena 2017, il-ħaddiema fis-suq tax-xogħol żdiedu bi 3.1% meta ikkumparat mas-sena l-oħra. Din tfisser żieda ta' 8.3 punti perċentwali mill-2012. Ir-rapport spjega li bekk aktar minn nofs il-popolazzjoni li għalqet il-15-il sena hija impjegata jew taħdem għal rasa. L-aktar li benefikaw miż-żieda fl-impjiegi kienu n-nisa. Dan kif qabel il-bidla fil-gvern fl-2013, 45% tan-nisa kellhom impjieg. Dan in-numru issa tela għal 56%. Intant, skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, il-paga medja f'Settembru li għadda kienet ta' 17,800 euro, fil-waqt li f'Marzu tal-2013 kienet ta' 15,900 euro. Dan jikkontrasta sew ma' dak li qed tgħid l-Oppożizzjoni meta sostni li hawn nafsa fil-pagi u li l-paga medja qed tonqos. Bl-istatistika uffiċjali turi titjib ta' aktar minn 1,900 euro, jiġifieri żieda ta' 12% mill-bidla fil-gvern. Fis-qarrija il-gvern qal li fix-xhur li ġejjin se jkompli jwettaq miżuri biex jitjiebu aktar il-kundizzjonijiet tax-xogħol f'pajjiżna. Dawn jinkludu miżuri pa' żieda fil-minimum wage, it-tax refund għal daw kollha li jaħdmu kif ukoll iż-żieda ta' ġurnata leave addizzjonali. Bekk il-qagħda ekonomika tajba ta' pajjiżna tissarraf fi kwalità ta' ħajja aħjar għall-familji tagħna.